Taħt xemx tiżreġ, mijiet ta' persuni naqdu flimkien biex jimxu mal-President għall-ewwel attività li saret forma ta' mixja bl-isem ta' Mixja mal-President mill-Palazz Verdala għal Palazz ta' Sant'Anton u lejn il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt. It-tluq sar mill-Palazz Verdala fit-3 ta' wara nofsinhar fejn inġabru l-maġġoranza tan-nies. Madwar siegħa u nofs wara l-folla ltaqgħet moħrajn li kienu miġbura ħdejn il-Palazz ta' Sant'Anton minn fejn tilaq il-President ta' Malta George Vella. Il-mixja ntemmet ħdejn il-Palazz tal-Gran Mastru fil-kapitali Maltija. Tul ir-rotta dawk li attendew għaddew mir-Rabat, minn Ħattart, minn Ħalbalzan, Birkirkara, Santa Venera, il-Ħamrun, il-Pjeta u l-Furjana. Qabel itluq minn biswit il-Palazz Verdala, One News tkellem ma' Rosemary Merċija minn Sport Malta dwar lan wara din l-attività. Kulħadd jaf li tagħmel attività fiżika huwa importanti u l-ilmix huwa importanti u tajjeb għal kulħadd biex iżomm il-bot minn mart li jiġi minn nuqqas ta' attività. U xem misbaħ milli tagħmel dan ma' aktar nies b'solidarjetà ma' min għandu bżonn fih dan il-Malta Community Chest Fund Foundation.